Illum il-Knisja tfakkar lil San Franġisk ta' Assisi. Franġisku twieled fil-belt ta' Assisi, l-Italja. Meta kien għadu żagħżugħ ċaħad il-ħajja mtajra u l-ġid ta' missieru u għażel il-ħajja ta' faqar radikali sabiex, kif stqar, jibda jgħix f'xebħ perfett ma' Kristu. Ingħata kollu kemm hu għax-xhieda tal-Vanġelu u għax-xandir tal-imħabba ta' Alla lejn il-ħolqien kollu u lejn il-bnedmin kollha, bla ebda distinzjoni ta' klassijiet soċjali. Il-kelma tiegħu kienet waħda, paċi u ġid. Bosta u bosta żgħażagħ, l-ewwel mill-Italja u mbagħad minn artijiet oħra, ingħaqdu miegħu. L-ewwel approvazzjoni għal familja kbira Franġiskana ta' ilu l-Papa Innoċenzju III meta Franġisku kellu 27 sena. Wara ħajja ta' penitenzi mill-aktar ħorox, ta' ġiri fix-xandir tal-Evanġelju u ta' ħidma saħansitra fost il-Mislinnin, Franġisku dgħajjef għall-aħħar u nieqes kważi għal kollox mid-dawl ta' għajnejh, miet fl-età ta' 44 sena. Sentejn biss wara ġie iddikjarat qaddis. Tkanta l-Knisja llum. Franġisku, raġel ta' Alla, telaq daru u ċaħad għall-wirt tiegħu u sar fqir u nieqes minn kollox, iżda ħadu miegħu il-mulej.